L-erba fil u dim il-Magistrat Donatella Frendo Dimek kompla instema l-kas kontra kiet xkembri fu allegati reati dwar ħasil ta' flus u korruzzjoni. Kas li kompla fl-assenza tijaw. Danek kif xkembri jinsab rikoverat l-isptar kondizjoni deskritta bħala serja. Assenti mill-lawla u kol missiru għalfjo li flimkin ma' ibnu u għaparti minn din il-kawza u li tal kun skuzat biex ikun rip -ibnu. Prezenti fizikament fl-awla kien hemm il-kap eżekuttiv tal-grupp Kasko Malcolm Sherry, kif ukoll il-kontrollur finanzjarju tal-grupp Robert Zamit. It-tnejn ukoll allegatament implikati freati ta' korruzzjoni u ħasil ta' flus. Fi seduta tal-erba xed George Francalanza, uffiċjal oli ta' Molta Enterprise, bil-bicċa l-gbira ta' seduta tiffoka fuq il-kumpanija Progress Press. Il-maġistrati rimarkat li kikul multa Enterprise kienet għamlet aktar mistoqsijiet għallura kienu jkunu jafu li saħamsin filmija tal-flus mekluba kienu għal-konsumabli. Minnaħti għaw l avukat għati refera għal-dikjarazzjonijiet ma' mula fejn għal li u għamar l-ura u l-applikazzjoni għara li għara fil-medja u qal li dawn in nisi kienu maħsuba li frodaw l-lentita fil-fat ma' mluġek. Għanzi, kompla l avukat u ma kienu għalu eżattament dak li kellom l-intenzjoni li jamlu u għal li kien franka lanza li kien naqas fxolu. U akkuża li xċuk li approva applikazzjoni li ma kellix tiġi approvata. Kif xkembri u missiru għalfjo, Malcolm Sherry u Robert Zamit inataw il-libertà provizorja xar li għadda, wara li għattaw kważi xar il-ħabs, u ma jinsabu akkużati b'korruzzjoni finanzjarja fost akkużi oħra. L-akkużi kontri jom minn żewġ kesti maġisterjali li rizultaw minn leaks tal-Panama Papers.